Għawdex huwa minjera ta' opportunitajiet u rridu naraw li bħala gvern noħorġu l-potenzjal kollu. Dan kien kliem il-Prim Ministru ta' Malta Robert Abela fejn waqt Business Breakfast f'Għawdex ippreseda t-tnedija ta' dokument dwar il-viżjoni għal Għawdex li se tkun qed tieħu ħsieba l-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali għal Għawdex magħrufa bħala GRDA. Il-Prim Ministru sqar li Għawdex weraq reżiljenza kbira f'sena li kienet mimlija sfidi u sat minn Mejju n-numru ta' dawk li jirreġistraw f'Għawdex irdoppja minn dak li kien hemm fil-bidu tal-pandemija. Żied jgħid ukoll li sal-bidu ta' din is-sena 90% ta' dawk li kienu tilfu xogħolhom f'Għawdex kienu reġgħu bdew jaħdmu fejn meta mqabbel ma' Malta dan il-proporzjon kien ħafna ogħla. Ir-rimarka li fl-aħħar 6 snin kien hemm żieda ta' madwar 13 il-persuna li jaħdmu kull ġimgħa mingħajr il-bżonn li jinżlu Malta sabiex jagħmlu dan. Qal li dan it-tfassilu l-implementazzjoni ta' strateġija mwettaq mill-GRDA se jkun ċentrali għaliex se jkun qed jiġbor l-idejat differenti tas-soċjetà Għawdxija bil-ħsieb li jkun propost pjan strateġiku u realistiku li jista' jitwettaq. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri saħaq li l-iżviluppu tkabbir ekonomiku iġibu magħhom sfidi ġodda u b'hekk din l-awtorità se tkun ta' spalla importanti għax-xogħol tal-Gvern. Għal dan il-Business Breakfast kien hemm preżenti wkoll iċ-Chairman tal-GRDA Michael Grech u l-Kap Eżekuttiv Mario Borg flimkien mal-Membru Parlamentari Ewropew Josiane Cutajar.